Huwa dan il-futur li rridu għat-tfal tagħna. Din hija l-mistoqsija li bdew jistaqsu ħafna nies is-sibt filgħodu fl-Imġar waqt protesta kontra proġett li qed jeddet li jeqret ammonti kbar ta' għelieqi fertili li għadhom jistgħu jintużaw għall-bidja. Matul din il-protesta attendew diversi individwi li jirrappreżentaw il-bdiewa kif ukoll il-moviment graffiti li matul din il-protesta svelaw kif l-opportunità legali għall-appell kontra dan il-proġett ma mexxiex kif suppost. Dan filwaqt li allegaw kif diversi ministri mal-gvern saħansitra ippruvaw jinfluwenzaw dan il-proċess legali. Tkellmu wkoll diversi residenti fejn esprimew id-dispjaċir kbir tagħhom wara li għal darb'oħra il-vuċi tagħhom mhijiex qiegħda tiġi ikkalkulata bħalma diġà ġara f'diversi instanti oħrajn fix-xhur u snin preċedenti wara n-numru ta' għelieqi oħrajn diġà spiċċaw inqerdu. Net News kellem ma' Charles Muscat bidwi li għamel omru jaħdem fl-għelieqi tal-Imġar. Żvilupp bħal dan mhux postu ġaraba li kien jinħadem ftit snin ilu kien jinħadem dan. Kien raba, kien jipproduċi dollieħ u bettieħ mawx bħalu, kien jipproduċi pastart, kien jipproduċi dak. Jekk tħarsu lawnek bil-kamera, taraw kif qiegħed ir-raba llum, x'in jieħdu s-sid lura, x'in il-bidwin għal barra, xewk u bużbiż. Mana tkellem ukoll Joe Grima, resident l-Imġar. Din sa 4 snin ilu 5 kien ma nafx qalx Joseph dil-ħaġa. Kienet għadha tinħadem, ġifieri, u mbagħad biex jagħmlu spazju għal dan is-solar farm, ovvjament il-bdiewa bdew kif jiġu biċ-ċens jgħidulhom le jwaqfuhom. Ovvjament kif tiġi meta tabbanduna raba tistgħu taraw kollha ħaxix ħażin, imma abbandunata għax tkeċċew il-bdiewa mhux għax telqu huma jew abbandunaw għall-bdiewa. Skont ir-regolamenti stess tal-Planning Authority u tal-ERA, il-solar farms fuq bjut ta' ministeri, ta' bini tal-gvern, skejjel, għaw ħafna u car parks. Wieħed mill-ikbar car parks li hawn Malta, naħseb jew sensiela ta' car parks hija tal-ajruport. Naħseb hemm spazju ħafna iktar minn hawn. Matul din il-protesta diversi kelliema inkluż is-Sindku tal-Imġar Paul Vella insistew dwar in-nuqqas ta' konsistenza min-naħa tal-Gvern fejn tidħol il-protezzjoni tal-ambjent u l-agrikoltura Maltija, speċjalment f'postijiet fejn jikber is-satar li huwa protett u ta' importanza ferm għall-eżistenza tan-naħal. Net News tkellem ukoll arkeologu li stqar li minn barra l-ħsara fuq l-ambjent u fuq l-agrikoltura Maltija dan il-proġett sa jħalli impatt negattiv ukoll fuq siti arkeoloġiċi li huma saħansitra protetti mill-UNESCO. The project is a massive project which involve a lot of excavation, and the possibility to discover archaeological features is very high. And obviously, if we encounter a features, there is also a risk that for the project to be concluded, the features are obliterated. Għallin il-protesta attendew ukoll id-deputati nazzjonalisti Charles Azzopardi, Ian Vassallo Ħaġi u Rebecca Cilia fejn urew solidarjetà ma' residenti tal-Imġar li ħarġu jipprotestaw kontra dan il-proġett filwaqt li insistew dwar il-bżonn li tiġi protetta l-agrikoltura Maltija u s-sena tal-bdiewa. Dan kollu jfisser li għal jum ieħor l-ambjent Malti kompla jispiċċa taħt teddida serja bl-appelli ta' min għandu ġenwinament għal qalbu il-futur u l-ambjent ta' pajjiżna jiġi injorat minkejja li l-Labor ta' qabela ġie elett mill-ġdid fil-gvern bil-weda li se jieħu ħsieb l-ambjent. Iżda sissa il-fatti qed juru mod ieħor.